Tħabbar roħs fil-prezzijiet ta' 23 mediċina li wħud minnhom se waslu għal roħs ta' 25% fil-prezz. Fost dawna antibiotiċi, mediċina kontra d-depressjoni, pillola kontraċettiva u kontra l-allerġija. L-antibiotiku tal-penisilin magħruf bħala Augmentin raħas b'25% u għalhekk il-pazjent se jifranka minn roħs li laħħaq il-5 euro. Tħabbar ukoll roħs ta' 22% fuq mediċina depressjoni u 18% fuq pilloli kontraċettivi. Fl-istess waqt tħabbret lista ta' 15 il-mediċina ġenerika ta' kwalità li tfisser roħs ta' bejn 4 u 62%. Dawn huma mediċini alternattivi għal oħrajn fis-suq. Ir-roħs ta' 62% kien irreġistrat f'mediċina li tintuża kontra uġieħ neuropatiku bħal fibromyalgia kif ukoll l-epilessija u l-ansjetà. Roħs li jfisser li l-pazjent jifranka sa' 60 euro għal kull kaxxa ta' 56 pillola. Tħabbar ukoll roħs fil-prezz ta' contact lenses u ddaħlu fis-suq 10 mediċini ġodda. B'hekk f'din il-leġislatura fi 3 okkażjonijiet raħsu ma' 60 mediċina u mill-2013 l-hawn ammontaw għal 230. Dan fl-istess waqt li ddaħlu kważi 180 mediċina ġenerika oħra. Is-Segretarju Parlamentari Deo De Battista qal li r-roħs wasal b'ħidma bejn l-Awtorità tal-Konsumatur u l-Awtorità tal-Mediċini, flimkien mal-importaturi u l-produtturi tal-mediċini. Ir-roħs ma jfissirx għax il-pazjent bissa jifranka, ħajfranka imma li jkunu il-mediċini iktar aċċessibbli. Allura b'dan nissalvagwardjaw li naraw li l-kura lejn il-pazjenti tasal għand kulħadd minkejja differenza finanzjarja. Il-Chairperson tal-Awtorità għall kompetizzjoni u Affarijiet tal-Konsumatur l-Inġinier Helga Pizzuto qalet li l-Awtorità tħaddem mekkaniżmu biex tassigura prezzijiet xierqa meta mqabblin ma' pajjiżi oħrajn. Il-Professur Anthony Serracino Nglott, Chairperson tal-Awtorità tal-Mediċini, innota kif dan l-eżerċizzju sar biex ikun żgurat li l-mediċini ikunu ta' kwalità għolja.